Antonio Cavarello, li jiġi r-raġel tat-tifla tal-ex kap tal-mafja Totorina, tressaq il-qorti biex jibdew proċeduri ta' estradizzjoni lejn l-Italja. U ġie arrestat mill-Pulizija Maltija wara ġimgħat ta' investigazzjoni, wara nħarġu żewġ mandati ta' arrest Ewropew fil-konfront tiegħu biex jiskonta żewġ sentenzi ta' ħabs li flimkien jgħoddu għal 2 u 8 xhur ħabs. Stqarrija tal-Pulizija qalet li ġie arrestat fil-Mosta f'operazzjoni li saret minn diversi taqsimiet differenti tal-Pulizija bil-kollaborazzjoni tal-Pulizija Taljana. U tressa il-qorti llum quddiem il-Maġistrat tal-Assa Gianella Camilleri Busuttil u ddikjara li kien jaf li hemm sentenzi fil-konfront tiegħu imma ma kienx jaf li kien issentenzjat għal ħabs. Fl-awla, l-akkużat li ma falax iqum bil-wifqa u der liebes ħwejjeġ kollha trapp aċċetta li ġie estradit lejn Sqallija. Żewġ Sirjani, Saud Mahmud u Naif Mahmud, baqgħu jinżammu arrestati wara ġew mixlija li weġġew pulizija li mar biex iferraq ġrieda fil-Ħamrun. Fil-qorti instema li wieħed mill-akkużati allegatament gidem lill-insurġent. Il-prosekuzzjoni, immexxija mill-ispettur Sara Kathleen Zerafa, qalet li l-akkużati kienu involuti fi ġrieda li fiha il-pulizija arrestat b'kollox 5 persuni. Iż-żewġ akkużati wieġbu mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrihom u talbu għal ħelsien mill-arrest li ma talba ġiet miċħuda mill-Maġistrat Gianella Camilleri Busuttil. Niġerjan ta' 47 sena ammetta fil-qorti li kkommetta atti sesswali fuq il-post tax-xogħol fuq il-kollega tiegħu li kienet responsabbli mir-riżorsi umani. Fil-qorti instema li l-każ seħħ meta r-raġel ma jiġbor xi payslips mingħand il-vittma fejn kien hawn li messila sidra u qal li ma jistax joqgħod il-bogħod minn sidra. Ir-raġel li skuża ruħu kemm mal-pulizija kif ukoll mal-vittma permezz ta' Facebook sqal li hu ħaseb li l-vittma kellha grazzja miegħu. Il-qorti tat il-ħelsien mill-arrest lir-raġel b'depositu ta' 500 euro u garanzija personali ta' 1000 euro. Is-sentenza se tkun qed tingħata nhar it-tnejn li ġej.